Fost l-istudenti universitarji waqt id-dibattitu li jsir fuq il-kampus f'kull kampanja elettorali, Bernard Gregg kien ferm aktar konvinċenti minn Robert Abela. F'dibattitu li mess ma' diversi temi ġi diskuss fost l-oħrajn it-trasport pubbliku u kif il-partiti qed jipproponu li jkun hemm trasport tal-massa effiċjenti u effettiv. Iżda s-soluzzjoni li ta' Robert Abela ma tantx impressjonat. L-ixu tat-trasport pubbliku qatt ma kien il-prezz, iżda l-effiċjenza u reliability. Abela attakka l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li f'5 snin ikollna sistema ġdida u effettiva għat-trasport tal-massa. U tagħmel repackaging tiegħu u semmih trackless trim. U spiċċa jammetti l-fatt li l-proposta tal-Labor tista' tkun soluzzjoni biss fi żmien 20 sena. L-esperti li jgħidulna bejn 15 u 20 sena. Dan meta fl-istess ħin qal li qed irid isir dibattitu dwar dan il-proġett. Dik hija domanda issa li rridu nindirizzaw fid-dibattitu pubbliku li se jkun qiegħed miexi l qudiem fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin. Abela prova jkonvinċi lill istudenti żgħażagħ li se jkun qed jieħu ħsieb l-ambjent. L-ambjent, smajna li l-Prim Ministru jgħid Robert Abela jgħid li għandna track record. Il-track record tagħkom fl-ambjent huwa illi rittuh. U allura ma nistgħux nafdawkom aktar fuq dan. Lanqas ma konvinċa li se jnaqqas il-faqar. Qatt ma ntqajt ma daqshekk laburisti li spiċċaw imkeċċija minn djarhom u spiċċaw fil-garaxxijiet u spiċċaw fil-karozzi jorqdu issa ħatibda issa jew ċejċa oħra. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif mhux talli Abela m'għandux soluzzjoni għal faqar talli qed jibqa' jisraq lin-nies. Ma qalilkomx li waqt li se jissussidja se jkompli jisraq lil kulħadd fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma? U fakkar ukoll kif Robert Abela qed jisirqek fl-income tax fil-waqt li ħoloq gidba f'nofs kampanja elettorali. Meta ma jkollokx viżjoni, kull ma jifdallek huwa il-gideb. Ir-rifużjoni tat-taxxa l-ewwel sera omlok mill-2015 sal-lum u issa qed jgħid li se jomlok. Aħna ma noħdu omlokx u nagħtuk aktar flus fil-but. Waqt id-dibattitu politiku Bernard Gregg refera għal mijiet ta' eluf li Robert Abela ddaħħal minn fuq il-poplu qabel laħaq Prim Ministru. Nista' nassigurakom li ma ħadx 28,000 euro fix-xahar minn flus il-poplu. Waħda mill-mistoqsijiet tal-istudenti kienet x'se jagħmlu l-mexxejja dwar il-fatt li l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia sabet li l-Istat kien responsabbli għal qtil tal-ġurnalista. Abela u Gregg it-tnejn wieġbu din il-mistoqsija, iżda l-Prim Ministru reġa' għal darb'oħra ma konvinċa xejn. X'tagħmlu differenti sabiex timplementaw ir-rakkomandazzjonijiet tal-bord tal-inkjesta? Dr. Abela tista' tibda inti. Mhux nagħmlu differenti x'għamilna diġà. L-ewwel x'għamilna diġà. Seta' ivvota favur il-liġijiet li ppreżentajna fil-Parlament u minflok ivvota kontra. Kieku diġà għandna liġijiet anti-slap u favur il-ġurnalisti f'pajjiżna, imma miżjed jista' jsir, jista' wkoll ma jibqax jaħta fil-PBS. Jista' wkoll ma jpoġġix ġurnalisti indipendenti fuq billboard u jattakkom. L-aħħar ġurnalista li kienet fuq billboard inqatlet fi żmienkom. U allura ejjew nkunu serji fuq dan l-aspett. Il-medja f'pajjiżna għandha bżonn aktar libertà, il-medja f'pajjiżna għandha bżonn li tiġi sostnuta, però importanti illi kulħadd verament jerfa' ir-responsabbiltajiet tiegħu u ma jitkellimx biss għall-gallerija. Bernard Gregg insista li konfrontat bi sfidi Abela huwa politiku bla viżjoni. Robert Abela jibqa' ċass qudiem il-problemi. U ma naqsitx ukoll il-kritika lil Robert Abela minn mexxejja oħra f'dan id-dibattitu dwar il-mod kif tratta l-pandemija sa mill-bidu tal-firxa tagħha. Nirringrazzja l-Prim Ministru tal-parir tiegħu fuq COVID. Nispera li s'issa wara sentejn indunajna sur Prim Ministru li l-mewġ mhuwiex fil-baħar. Kristina Majra għal Net News.